20 سنة تلكريش من أبريل فوق وان الدسة مارتسو 2013 كنا جورنا ترانكويلا سهونا إزدى بري ينفو بريماريامنت من نفسنار Politikament kien ġurnata tensa, iddominata minn ħeġġa kbira tal-poplu Malti Wawċi li wara li jesprima femtu fl-akbar ġudizzju, dak ta' elezzjoni ġenerali, ħareġ il-verdett. Il-poplu għażel il-bidla u triq tal-progress. Il-Partit Laburista mmexxi minn Dr. Joseph Muscat beda jimplementa l-wediet. Minn Malta tagħna l-koll għall-aqwa żmien ta' pajjiżna għall-Malta flimkien. Dax il-sena ta' twettiq ta' miżuri bidliet favur Malta u l-poplu Malti Wawċi. Partit Laburista fil-Gvern li wetaq rivoluzzjoni soċjali bi żidiet sena wara sena fil-pensjonijiet u Children's Allowance. Il-persuni b'diżabilità bdew jingħataw aktar viżibilità bi twettiq tal-pjan soċjetà ġusta. Minn eluf ta' persuni reġistraw il-qatt li rasu bdejna nsaħħu is-settur tax-xogħol. Aktar nisa jikkontribwixxu fl-ekonomija. Sallum taħt l-amministrazzjoni Roberta Bela, pajjiżna jibqa' jirreġistra l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. L-ekonomija u l-finanzi minn proċedura ta' defiċit eċċessiv irreġistrajna s-surplus u llum b'ekonomija b'saħħitha, Gvern Laburista jibqa' jsostni lin-nies u lin-negozji. Bl-istabbilta fil-prezzijiet tal-enerġija u jagħti wkoll stabbilta fil-prezzijiet tal-ikel. Fi 11 sena żewġ patti soċjali importanti, darbtejn il-Gvern laħaq qbil mal-imsieħba soċjali u żied il-paga minima nazzjonali. Gvern Laburista li biddel lil Malta mhux biss bil-proġetti infrastrutturali iżdanka fil-mentalità tal-ħsieb. Ta' drittijiet ċivili li konna nħolmu biss taħt mexxija konservattiva. Riformi l-kbar f'setturi differenti jibqgħu għaddejjin kif jisħaq il-mexxej Laburista Roberta Bela li jibqa' jiġi sfidat l-status quo. Bidliet u qabżiet li jmiss li jridu jsiru fil-qalba ambjentali. 11-il sena ta' bidliet. 11-il sena fejn Malta tibqa' l-ewwel u qabel kollox u fejn stabbilit ruha anke fix-xena internazzjonali. Vuċi kostanti favur il-paċi li tagħti stabbilta u prosperità lill-familji.